Meta Ġesu kellu 12 sena, u flimkien ma' ommu missieru marru lejn Ġerusalem biex jiċċelebraw il-festa tal-Għid. Kien iż-żmien meta huma kienu jitolbu jiċċelebraw, għaliex Alla kien ħareġ lil poplu ludi mill-Eġittu fi żmien Musè. Minkejja li l-vjaġġ kien wieħed twil, kien wieħed sabiħ u importanti, għax kienu jiltaqgħu ħafna nies flimkien biex dawn jagħmlu festa. Hekk kif waslu, raw mill-bogħod il-bini sabiħ tat-Tempju ta' Ġerusalem. Il-festi kienu jdumu għal madwar ġimgħa sħiħa. Lejn l-aħħar, il-familji kollha kienu jinġabru biex jerġgħu imorru lura lejn id-dar. Kienu jiltaqgħu flimkien u jitkellmu dwar x'għamlu fil-festa u jifirħu flimkien li kollox għadda b'wiċċ il-ġid. Imma mhux l-istess kien għal Marija u Ġuseppi. Meta ltaqgħu flimkien indunaw li tfajjel Ġesu ma kienx qiegħed magħhom. Ġesu ma kienx qiegħed ma' ommu Marija u n-nisa l-oħra, lanqas ma kien mal-kuġini tiegħu jew ma' tfal l-oħra. Ma kienx ma' Ġuseppi jew mal-irġiel l-oħra, kien intilef. Marija bdiet tinkwieta ħafna. Hemm xi ħaġa ħażina, qalet lil Ġuseppi. Ġesu qatt ma telaq hekk waħdu, għalhekk iddeċidew li jerġgħu jmorru lura jfittxuh. Għal jumejn sħaħ huma bdew ifittxu f'kull rokna u f'kull post. Iżda kif waslu viċin it-Tempju ta' Ġerusalem, ġabu għajnejhom wara widnejhom. Hemmhekk sabu li t-tifel tagħhom jiddiskuti mal-għalliema tal-kelma ta' Alla. Huma kienu skantati b'dak li beda jgħidilhom. Kien qed jismagħhom u jaqsam magħhom it-tagħlim dwar Alla. Hekk kif rawh, Marija u Ġuseppi marru ħdejn Ġesu. Ġibduh fil-ġenb u ommu staqsietu: Ibni, għaliex għamiltilna hekk? Jiena u missierek ilna nfittxuk u tajtx kemm inkwetajtna. Iżda Ġesu weġibhom: Jiena hawn kont, ma tafux li jiena għandi nkun fid-dar ta' missieri? Marija u Ġuseppi baqgħu skantati b'din ir-risposta. Ġesu kien jaf li Alla kien missieru u għalhekk kien ġie fid-dinja biex iwassal dak li xtaqu. Ġesu kien jobdi lil Marija u Ġuseppi, imma fuq kollox kien jobdi lil Alla l-Missier. U kien qed jagħmel dak li Alla xtaq minnu, filwaqt li baqa' jħobb u jirrispetta lil Marija u lil Ġuseppi. Ġesu baqa' jikber u kompla jitgħallem u kiber iktar fl-erf, kiber ukoll fl-imħabba tiegħu lejn Alla u lejn dawk ta' madwaru, u ommu missieru kienu baqgħu mistaġba bih. Qatt jgħix magħhom sakemm kiber. Kien jobdihom u jgħin f'dak kollu li kien hemm bżonn. Ftit ftit, il-Messija, is-Salvatur tad-dinja, beda juri lilu nnifsu min kien tassew u kien l-iben ta' Alla.